Raġel bi-storja ta' reati violenti reġa' spiċċa l-ħabs din id-darba tal-li seraq minn ġo karozza parkjata u weġġa' lil sitt il-vettura. Wadeja għal Magbri li bjan ta' 32 sena li m'għandux saqaf fuq rasu intbat 4 snin ħabs brabta ma' każ li seħħ f'Marzu tas-sena li għaddiet meta l-akkużat seraq minn ġo karozza li kienet ipparkjata fil-Florjana u weġġa' lil sitta meta pruvat waqfu. Qabel wettaq dan ir-reat, ir-raġel kien ilu biss xhur li ħareġ mill-ħabs. Minn barra sentenza ta' priġunerija, il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni ta' 3 snin fil-konfront tal-vittma. F'żewġ każijiet żewġ nies nżammu taħt arrest brabta ma' inċidenti separati li seħħew il-ħadd li għadda u li fihom irreżistew bi vjolenza lill uffiċjali tal-pulizija li kienu qed jarrestawhom. Ungeriża li toqgħod l-imġar wiġbet mhux ħatja tal-akkużi li kienet ċurbana f'post pubbliku li m'bdietx l-ordnijiet tal-pulizija li rreżistithom b'mod vjolenti li insulentathom u ħebbet għalihom li weġġathom ħafif li kisret il-paċi pubblika kif ukoll li kisret il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest f'każ preċedenti. Il-Maġistrat ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest. Il-mara l-oħra ta' 33 sena mill-Moldova ġiet akkużata li fir-residenza tal-eks ħeb tagħha irreżistiet b'mod vjolenti lill-uffiċjali tal-pulizija fl-waqt li qeddithom waqt li kienu qed iwettqu dmirijietom u m'bdietx l-ordnijiet tagħhom. Għall-ewwel ammettiet il-ħtija iżda wara qalet li mhix ħatja wara li l-Maġistrat għarfitha li setgħet taffaċċja sa sentejn ħabs fuq 3 mill-akkużi. Wara li kkunsidrat iċ-ċirkostanzi kollha tal-każ, il-qorti ma laqgħetx talba l-ħelsin mill-arrest minħabba n-natura serja tal-akkużi u l-kundanni li natawla fil-passat. Żagħżugħ ta' 26 sena mill-Estonja li m'għandux indirizz fiss f'Malta ingħata sentenza sospiża wara li ammetta li kien fil-pussess ta' pont tal-ħadid li f'Malta huwa illegali. Iż-żagħżugħ ġie arrestat it-tnejn filgħodu wara li l-pulizija sabulu l-arma fil-but f'San Pawl il-Baħar. Id-difiża spjegat li l-akkużat kien għadu kif sab l-arma u kien lest li ammetti u akkopera mal-pulizija. Fil-qorti ġie spjegat kif il-pena marbuta mal-ġar ta' arma fil-pubbliku mingħajr liċenzja tal-pulizija dvarja minn 3 xhur sa 10 snin ħabs. Jiddependi fuq it-tip ta' arma u fatturi oħrajn. Fid-dawl li żagħżugħ ammetta l-akkużi miġuba kontrih, l-imputat ingħata sentenza ta' 3 xhur ħabs sospiżi għal sena.